Fl-aħħar xhur il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea għamlu l-għażla tagħhom sabiex jelettu l-membri parlamentari Ewropej u bekk komplit il-ħidma tal-Parlament Ewropew. Fost il-ħidma tal-Unjoni Ewropea se tkun favur ċittadini Ewropej li jgħixu ħajja sana f'pajjiżhom, inkluż f'Malta. Kif tispjega l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola fil-programm NetLive. Ix-xogħol irid jibda u ħajibda fuq il-kompetitività, fuq kif ser intaffu il-regoli sproporzjonati li verament l-businesses tagħna, l-industriji tagħna, l-ħaddiema tagħna jafġuhom li jipproteġu lil minu vulnerabbli fl-Unjoni Ewropea, li naħdmu fuq kwalità aħjar tal-ħajja, is-saħħa mentali, l-ambjent dawn jkunu liġijiet kollha, regolamenti ġodda li aħna ser nkunu qed naħdmu fuqhom. U fil-waqt li l-Unjoni Ewropea għaddejja b'ħidma ma taqta' xejn favur iċ-ċittadini tagħna, f'pajjiżna qed naraw gvern bla pjan għall-aqwa kwalità tal-ħajja. Għandna gvern li huwa bla pjan li jekk nitkellmu fuq l-ekonomija ma nagħmlux il-pass li l-ekonomija ħatwassal għal ġid ta' kulħadd, li l-motto li biex ma nħallu l-ħadd li jibqa' lura intesa kull minu elett politiku fuq livell lokali, fil-Kunsill Lokali, fil-Parlament Malti, fil-Parlament Ewropew. Ir-rwol u r-responsabilità li aħna natajna meta ġejna eletti biex nokkupaw is-siġġu li aħna għandna huwa biex il-kwalità tal-ħajja ta' kull min li nirrappreżentaw tmur aħjar. Roberta Metsola awgurat lil dawk iż-żgħażagħ li se jidħlu fid-dinja tax-xogħol u li bla dubju ta' xejn se jkunu qed jiffurmaw iktar minn qatt qabel lil pajjiżna. Nawgura lil kull min igradwa, lil min se jirgradwa, ġifieri qed niltaqa' ma' ħafna minnhom, verament komplu waħdmu għal pajjiżna. Quddiem dan il-fatt Roberta Metsola appellat lill-Gvern lokali sabiex verament jgħin lis-settur ta' negozju u dan jista' jseħħ permezz ta' pjanċar għal pajjiżna. L-appell tiegħi lill-Gvern biex verament jinvesti f'dan ir-rigward. Aħna għandna pjan, nafu x'irridu nagħmlu, aħna nafu kif dan il-pajjiż jista' jimxi l qudiem, irridu naħdmu flimkien biex kulħadd iħossu parti minnha. Kristin Mamo għan Net News.